xħajja din kif jgħaddu snin nibqa' nara l-min nsab muġo li tfal imbikma dawk l-għajnejn fi dmugħ xħajja din kemm hawn kelbni iżda nara l-min ibati l-ġoħ li tfal imxenqa għal-bla skun u l-fuq kemm nixtieq ngħin lil-minu fil-bżonn bil-maġija nwettaq taġol qalb il-ħolm kemm nixtieq li jiena ġenju kont u mill-lampa noħroġ sabiex lejn fil-front. Xħajja din min tant waqt il-sir għax mis-saħħa fqir u maħqur f'dan id-destin li nieqes bil-kulur. Xħajja din b'koppji jinkisrin it-tfal imħawdin ma' min se tmur għaliex ikollok tażel ġenitur kemm nixtieq ngħin lil-minu fil-bżonn bil-maġija nwettaq taġol qalb il-ħolm kemm nixtieq li jiena ġenju kont u mill-lampa noħroġ sabiex lejn fil-front li kieku ġenju kont ngħin lil-minu fil-bżonn li kieku ġenju kont tassew li ngħin kemm nixtieq li jiena ġenju kont u mill-lampa noħroġ sabiex lejn fil-front. Grazzi.